nilqawkom eżis aħwa Maltin u għawċin, daw kolla li jintom s-segwu dan il-Ministeru River of Love, sew f'pajjiżna Malta u sew ukoll f'pajjiżi oħra madwar id-dinja, speċjalment dawk jintom s-segwu River of Love minn ġewwa l-Awstralja, minn ġewwa l-Kanada. Grazzi tal-li tkunu magħna, grazzi mulej qaddis, halleluja. U iftħu qalbkom, iftħu għajnejkom, ħalli l-mulej ikkelmek il-lejla mill-kelma qaddisa tiegħu. Alleluja. ħalli l-mulej ikkelmek mill-kelma qaddisa tiegħu. Ejja nitolbu flimkien. Kulħadd jitlob miegħi. Misser qaddis, nitolbok minn qalbi biex tkellimni bil-kelma qaddisa tiegħek. Spiritu Santu, inti dak li ġejt biex tiftaħ li għajnejja u tallimni it-triq tas-sewwa u tirrevela li verament minnu Ġesu. Illum, għatin il-qalb tiegħek mulej sewwa l-poplu tiegħek, għan-nies li inti tħobb u għall-kelma qaddisa tiegħek. Waqt li lilek nagħti kull glorja u tifħir f'isem Ġesu Kristu ta' Nażaret. Amen. Ħanibdew billi mmorru fi Ktieb tal-Atti tal-Apostli kapitlu 11. Illum ħanitkellem fuq il-Kattoliċiżmu. Għal dawk li jintom ġodda l-ewwel darba, din mhix xi ħaġa li nagħmilha kull ġimgħa, anzi kważi qatt ma nagħmilha, imma xi kultant ikun hemm bżonn li ssir. Għal dawk li jintom qatt ma rajtu l-messaġġi tiegħi, hemm messaġġi fuq YouTube jisimgħu pereżempju wieħed jismu fuq din il-blata tħollu torbot morru warawh. Jgħidu għandu naqas żmien, naħseb għandu xi 8 snin, 9 snin. Imma powerful ħafna, morru għarrawh. Jitkellem fuq xiex, fuq min il-Knisja mibnija, kux Kristu jew il-Pietru, u xi tfisser tħollu torbot li Ġesu qal. Mbagħad hemm messaġġ ieħor jismu fuq il-YouTube għal darba oħra, messaġġ ieħor fuq dawn l-affarijiet li nitkellem bid-dettall fuq profesiji fuq il-Knisja Kattolika u profesiji mhux li vvantajthom jiena, imma believe it or not profesiji li huma propju minn anka nies Kattolċi. Sewwa, apparti wkoll fuq xtejt l-Iskrittura. Dan il-messaġġ kien jismu il-Bima 666 l-Antikristu l-Profeta Fals. Okay, jeżis għawa. Dan għamilnieh fit-2021, dal-messaġġ le, editjajtu fit-2021, imma actually kont għamiltu xi 7 snin ilu. Okay, dawk huma xi messaġġi, hemm messaġġi oħrajn fuq ta' ħabbejtek, tistgħu tfittxuhom, infatti hemm sensiela sħiħa ta' fuq Kattoliċiżmu u Kristjaneżmu li għamilna matul is-snin. Mela, ħanibdew mill-iktar ħaġa basic. Kemm hawn minnkom ġejtu minn knisja, minn reliġjon, background Kattoliku għal idejkom? Okay, inkluż jien. Fid-dinja llum il-ġurnata hemm madwar biljun Kattoliku fid-dinja. Jiġifieri tajjeb li tkun armat inti ma'llem sew għaliex għadek tfisser li hemm ħsad ta' biljun ruħ. Jiġifieri jekk titgħallem sewwa fuq kif inti tista' tevanġelizza Kattolċi ħatwassalhom għas-salvazzjoni, għandek għalqa ta' biljun ruħ biżejjed. Amen. Issa, dal-messaġġ mhuwiex xi messaġġ biex jattakka l-Kattolċi. Number one, jien għandi nies fil-familja tiegħi li nħobb li għadhom Kattolċi. Għandi ringrazzja Alla parti kbira mill-familja tiegħi wkoll huma Kristjani. Għal dawk li tiġi forsi qed isaqsu ma x'inhi d-differenza. Ħanidilkom dal-waqt, you're gonna be surprised. Imma ma irridu noqogħdu attenti biex ma nħaltu qatt id-differenza bejn Kattoliċiżmu u Kattolċi. Alla jħobb lil kulħadd. U Ġesu ġie għal kulħadd. Sewwa, bniedem ma jsalvax għax ikun reliġjuż. L-ebda bniedem ma jsalva għax u tajjeb għax quddiem Alla bħalma qal Kristu stess f'Mark 5. Ħadd mu tajjeb ħlief Alla. Aħna ma naqgħux taħt il-kategorija ta' nies tajbin, anke jekk xi ħadd jgħidlek għax inti raġel tajjeb u inti mara tajba,
لسه هنتكلم قبل الصليب. ورا الصليب احنا مش بس طيبين اللي مقدسين وجستي، اما هنتكلم قبل الصليب. من كريستو احنا خات منا طيب، احنا كروتي محموجة متلوفة من نجسة. الاسكتورة تيلا كفاسين ني لترالمنت ادوات الله. ده كل من يتولد في الدنيا. اما جسو ميت المدنبين، ميت الناس اللي انك صلبوه. و جسو ميت الكاثوليكي، البروتستانتي، الارثوذكسي، البوديستي، المسلماني، اللوط، اللاتي. جسو ميت الكل خات. سوا ما يفسرش لي عشان ميت الكل خات اوتوماتيكامنت هو تلا. ما يفسرش لي كل خط هو اوتوماتيكامنت سالفات. ما يفسرش لي كل خط اوتوماتيكامنت حيمر الجنة. Anzi, the sad reality l'opposto. Skont klim Ġesu f'Mattew 7 vers 13 Ġesu jgħid it-triq tas-salvazzjoni hija dejqa u ftit isibuha u triq tat-telfin hija wiesa u ħafna il-maġġoranza jgħaddu minnha. Mela importanti li inti tkun ċert li int għandek is-salvazzjoni. U ħanamilha bl-aktar mod ċar. M'għandekx is-salvazzjoni għax int kattolku. M'għandekx is-salvazzjoni għax int tiġi River of Love. M'għandekx is-salvazzjoni għax int Musulman, jew għax int Ortodoss, jew għax int xejn. Salvazzjoni hija persuna. Jissimha salvazzjoni. Yeshua. Jismu u jekk inti m'għandekx relazzjoni ma' dan il-persuna, tista' tagħmel il-vista tas-seba' knejjes kull jum u tibqa' xorta tmur dritt l-infern. Sewwa mela, Atti kapitlu 11. Atti 11. Grazzi Spiritu Santu li tiggwidani u tilluminani u tgħinni biex nwassal il-kelma tiegħek bir-reqqa, bil-verità, bla tidwir f'isem Ġesu Kristu mulej. Alleluja. Atti kapitlu 11 vers 26. Dan huwa xi ħaġa bażika ta' isma'wa. Għal ħafna kattolċi jissorprendu ruhom u jiġu xukjati meta ngħidilhom din il-frażi bażika. Kont taf li fil-Bibja m'hemm ħadd jissejjaħ kattolku. Il-kelma kattolku ma tinstab imkien. Laqqas vers wieħed. Laqqas Protestant u laqqas Ortodoss u laqqas Evangeliku. Ġifieri qed ngħidha di għaliex meta inti tkun reliġjuż, xi ħaġa tal-għaġeb, ir-reliġjon tagħmlek gburi. Ġinienu tajtu r-reliġjon tagħmlek gburi għax jien kattolku, għax jien Evangeliku, għax jiena Ortodoss. Ma jfisser ma tissarraf xejn quddiem Alla di. Zero. Aqqas nofs 1 mil ma tissarraf f'xejn quddiem Alla. Zero. Laqqas tmissa l-arba tal-ġenna. Xejn. Ġifieri min jiftaħar għax jien Catholic jew jien Orthodox. Jingħidulhom take all the dogs you want and lick all the cats you want too. Catholics. Joke? Ħuċajta tal-milid. Amen? Daqsek. Issa millum qudiem tibda tara klip u qtadis. Halleluja. All right. Isma'w vers 26. U meta sabu ħadu Antiochja lil Sawlu. Għaddew sena sħiħa fl-imkien fil-Knisja u għal-mukottra kbira ta' nies kien f'Antiochja li d-disċipli għall-ewwel darba sejħulhom
Kristjani. Il-kelma Kristjan tfisser tixbaħ lil Kristu, segwaċi ta' Kristu. Mhux tixbaħ il-Papa, jew l-isqof, jew lill-pastor, tixbaħ lil Kristu. Dak tfisser Kristjan. Segwaċi ta' Ġesu. Kull minu Kristjan isegwi l-Ġesu. Mhux isegwi il-Papa, jew isegwi l-Knisja tagħna, jew isegwi il-pastor. Issa, fejn il-bniedem Alla, il-mexxej huwa eżempju tajjeb. Fi Kristu bħalma qal Pawlu fl-ewwel Korintin qal imitaw lili bħalma jien nimita lil Kristu. Jekk nimita lil Kristu, intom fid-dover timitawni. Imma għax qed nimita l-Kristu mhux qed nimitaw lili. Sewwa? Jiġifieri jekk Kattoliku, Ortodoss, Protestant, Evangeliku, Pentekostali, Karizmatiku jagħmlu ċaġa tajba li tixbaħ il-Kristu, imitaħ. That's simple as that. That's simple. Very simple, very basic, right? Very basic. Amen? Issa, daw żomm f'moħħok daw l-affarijiet. Alla jħobb il-kulħadd. Vera jew le? Imma Alla jħobb kollox. Vera jew le? Le. U hemmhekk nibda naraw il-problemi. Alla jħobb il-kulħadd vera. Imma Alla ma jħobbx kollox. U bosta kattolċi jekk jaħsbu u Alla jħobb il-kulħadd ma jħobbhom vera jħobbok. Imma jekk inti ma tbiddilx ħajtek u mhux bis-saħħa tiegħek ta' bis-saħħa tal-Ispiritu Santu u l-grazzja t'Alla, int ħatmur l-infern jħobbok Alla. ħatmur l-infern maħbub minn Alla. Għax fil-Bibja mkien ma tgħid li Alla jobot il dawk li jdu mal-infern, xorta ħabbhom. Imma rreġettaw l-imħabba u l-verità tiegħu. Mela biex issalva mhux ġast tkun maħbub minn Alla, mingħajr dik żgur ma tistax tersaq lejn Alla, għax huwa l-imħabba tal-Alla li tiġbdek. Ma once li inti skoprejt dik l-imħabba ta' Kristu, issa Alla jibda jaħdem fik u jibda jbidlek. Għalhekk inti x'inti l-background tiegħek ħallil, giddib, adulteru, fornikatur, m'għandux jaqsam xejn mal-fornijiet dak. Omosessuali, lesbjana, transessuali, bisessuali, bisessuali, ma tagħmel l-ebda differenti jekk inti tersaq lejn Ġesu Kristu tinbidel għax Alla issa jiġi għammar fik u inti titwilet minn ġdid. Dak issejjaħ titwelit minn ġdid. Jiġifieri tibda il-ħajja il-mixja tiegħek ma' Kristu u Kristu issa li ġie għammar fik tibda jbidlek. Sewwa jibda jbidlek. Tgħid li jiena ma mmur ma' ħadd. Xorta tinbidel, ma mhux bis-saħħa tiegħek. Jiġifieri tipprovax tbiddel lilek innifsek għax mhux ħajr nexxielek. Għandek bżonn il-Alla xi ħaġa il-qawwa tal-Alla soprannaturali biex tinbidel, mhux bis-saħħa tiegħek. Alla biss jista' jbiddel il-bniedem. U kulħadd jafa di volja jippruvaw iduru magħha. Int x'taħseb li twelid bħal għaw xi ħadd jiddubita li Alla jista' kollox. Għaw xi ħaġa li Alla ma jistax jagħmel. Di kulħadd jafa fid-dinja. Kulħadd jemmen li Alla jista' kollox. Allura inti tgħid li Alla ma jistax ibiddel lilek. Ma jistax ifejjaq lilek. Ma jistax jittrasforma lek ħajtek. Mela mhux vera Alla sewwa Alla jista' kollox, imma meta tiġi inti Alla ma jistax xejn. Le Alla jista' kollox. Imma titħalleh jaħdem fik. Għax Alla ma jagħmel xejn għalik, jagħmel kollox miegħek. Di importanti da? He doesn't do anything for you, he does everything with you. Għax paser jina hekk għax Alla minni hekk li sanifdi. Għod attent meta twaħħal f'Allahija. Alla ma jagħmel l-ebda ħażen, l-ebda dnub u l-ebda affarijiet li hu stess fil-Bibja bl-aktar mod ċar jabborri. Twaħħalx f'Alla. Aħjar tgħid jiena midneb, żbaljajt, jiena dajjef u għandi bżonn il-mulej f'ħajti. U Alla jgħidlek nilqak. Ejja għandi ejja. U nibdlek. Simple as that. Sewa u tibda Alla jibda jaħdem f'ħajtek bidla ta' trasformazzjoni bil-qawwa tal-kelma t'Alla u l-qawwa tal-Ispiritu Santu. Amen? Issa xi ħaġa interessanti, ħanejt xi ħaġa fuq dan il-Papa, dan l-imbirek Papa, u jalla vera huwa imbirek. Imma għandi dubji kbar, imma mhux jiena waħdi. Miljuni ta' nies madwar id-dinja li jsegwu l-Kristu, inkluż anke fil-ħdan il-reliġjon ta' Ruma, għandhom dubji kbar.
Imma titqarqux għax bniedem huwa karizmatiku. Jiena nħobb ngħidlek. Jekk intom tinnotaw huwa Alla li ċanfar mhux ix-xitan. Ħanerġa' ngħidha di. Ix-xitan jitħaqlek imma Kristu jiddixxiplinak. Meta kienu qed jagħmlu l-ħażen fit-tempju tal-Alla, ix-xitan kien kuntent li jagħmlu l-tempju tal-Alla suq u maqjel. Ġesu ħareġ il-frosta u keċċihom il-kolb kambara u tom xawma kollha kemm huma. Il-bambin tal-imħabba. U hemm iktar fit-Testament il-ġdid li ħafna jinsew jikkwotaw għal xi raġuni. Mela Ġesu jħobbok iva, imma ma tmux taħseb li Ġesu ħajġġustifika xi ħaġa ħażina f'ħajtek. Jaħfirlek iva, jiġġustifikak le li dik hija tajba. Mela indem il-ħażin u x'inhu? U Alla jaħfirlek, that's it. M'għandekx problema, grazzi bulejja, tiġi maħfur u x'inhu? Għamil ċamilt. Anke jekk tilten nanna, jaħfirlek jekk tindem. Sewwa? Għamil ċamilt. Jekk tindem, Alla jaħfirlek. Jiġifieri tindem jiġifieri jiddispiċik u inti taraf li għandek bżonn il-Ġesu fil-ħajja tiegħek inti ssalva. Jiġifieri tmur il-ġenna għax mingħajr hekk tmur dritt l-infejn. Alright? Jiġifieri dat nagħmluha faċli min irid isalva, ħajkollu opportunità biex isalva. Issa. Kemm hawn minnkom temnu li dan il-Papa huwa popolari ħafna. X'ismu dal-Papa? Aqlaw, għajduli, x'ismu? Francisco xiex? Bergoglio. Orgoglio. Orgoglio. Anyway. Taħsbu li huwa popolari madwar id-dinja dan il-Papa? Taħseb li jħobbuh ħafna nies dan il-Papa? Ġesu kien popolari madwar id-dinja fi żmien. Ġesu kien popolari? Sena ftit. Dal-Papa tant iħobbuh nies li qed jagħmel ilu nnifsu n-nies jiġbidhom lejh mhux lejn Kristu. U qed isir popolari. Tajba din, it's interessanti. U qed isir popolari mhux Kristu. Bniedem Alla ġenwin jagħmel dejjem popolari l-Kristu. Taf xejn Ġesu, oqgħodu attenti meta jitkellmu tajja fuqkom, qatt ma kelli problema niwattaqadi. Oqgħodu attenti meta jfaħrukom in-nies tad-dinja. Għaliex? Sinjal li m'intix tgħidilhom il-verità. Imma tipprova tarxilhom widnejhom. Il-verità mhix għal kulħadd tagħha. Taf għal min il-verità? Għal min jobgħod il-gideb. Jekk inti għadek tħobb il-gideb, il-verità mhix inti m'intix denju għall-verità. Il-verità jsibuha biss min jobgħod il-gideb. Sew jekk jgħidu l-Papa, sew jekk jgħidu l-Pastor, sew jekk jgħidu l-isqof, sew jekk jgħidu l-missierek jew ammok. Jekk hija gidba u inti tobbod dik il-gidba, mhux qed ngħidlek tobbod il-persuna, Alla ma jabodx il-persuna, imma tittobbod dik il-gidba. Mela inti m'intix denju tal-verità x'inti aċċettajta dik il-gidba bħala il-verità. Mela inti l-verità titħobba daqskemm inti tgħid li tħobb l-Alla għax Kristu huwa l-verità. Qed tifhmuha? Allura meta inti tara dal-Papa li tant qed isir popolari, tant qed ifaħħruh in-nies tad-dinja, sena ftit. Something is not right. Actually there are many things not right, not something. Imma din suppost għandha tellalek l-antenna u tibda doqlok l-alarm. Da kemm isir popolari, kemm qed toħobbuh id-dinja? Li kien Ġesu llum il-ġurnata. Kien ikun daqshekk popolari Ġesu? Dat jaqleb ilu lill-Alla. Biex issa la jasal the right opportune time, jagħti fuq platt biljun kattolku fħalq l-Antikrist.
Għax għaw kattolċi omja totali li xiejt il-papa, għax dak il-papa, das kemmu kallu miskin, laqqas irid jiżuq karozza, jaqbad tal-linja men dak ra. Ara għalla xammillu differenza, tisa xaqbad rocket. Lalla x'differenza tam, eżif jisu ġinta taħseb li ħat kissilu l-budget l-għallek taqbad xi karozza tal-linja jew. Jew għax taqbad Mercedes taħseb li għalla ħajjajt, mamma ma jekk ment fuq li dat tifel. Inta rajt jew. Kif iqisu kif ikejlu għom u l-affarijiet il-bniedem tad-dinja? Ta' mhix bħalhom ta'. Alla inti tista' taqbad Rolls Royce ġdida kuljum basta ma sraqtix? Għax ma tagħmelx differenza, importanti li inti tagħmel il-pjan tal-Alla u twessaq in-nies lejn Kristu. Għal dawk li intom ma kontux tafu, Alla ir-rikkezzi tad-dinja tant huma mhux għalih li waħda mill-ikbar riżorsi li d-dinja tafda fihom li huwa d-depp fil-ġenna int ħatoqgħod tirfsu u toqgħod tfarfru. U meta tfarfar joħroġ id-depp. U terġa' tiġbor id-depp. Amen. Grazzi mulej. Mela għodu attenti meta taraw nies li minflok qed jagħmlu segwaċi ta' Ġesu Kristu, qed jagħmlu segwaċi tagħhom infushom. Jekk inti tinsa lili ma titlef xejn, jekk inti tinsa l-Kristu titlef kollox. Amen, alleluja. Fil-Proverbi 28 versi 7 min isott widnieħ biex ma jismax il-liġi tal-Alla, Alla wkoll jistmelli t-talb tiegħu. Riċenti, f'daw l-aħħar ftit jiem, u l-bħassa nitkellem f'Diċembru ta' l-2023, il-Papa qal li millum il-qoddim il-qassisin saċerdoti kattolċi ta' Ruma jistaw ibirku il-koppji gay. Xi kattolċi jipprovaw jiġġustifikaw u jgħidu ma mhux dejjem birikna n-nies. Sena ftit. Il-Papa ma kienx qed jgħid aħna nbirku n-nies. Sewwa, inti meta xi ħadd jiġi fid-dnub immaġina jien naf għandek prostituta u l-pimp tagħha. Millum il-qudiem ħanibdew nbirku l-prostituti u l-pimps. Ġibuhom River of Love u nbirkuhom. Il-barka ta' Alla jħobbok. Alla jifmek. Millum il-qudiem nibdew nbirku dawk li abbużaw bit-tfal. Imbirkek u rridek kun parti mill-Knisja. Però għadu ma semmilekx li inti għandek bżonn tistalva u tindem minnu bitek u terfa' salibek u tixħadilek nifsek. Ma basta l-aqwa li bil-Knisja, l-aqwa li inti membru fil-Knisja. Oqgħod attent. Dak li sejjaħ għaddis, dak li Alla sejjaħ imniġġes. Oqgħod attent. Għax l-abbissi tal-qiegħ tal-infern hemm mistennija għalik u min jimxi miegħek u min jimxi warajk. Oqgħod attent li verament taf jekk Ġesu hux verament sidek f'ħajtek u f'qalbek. F'River of Love u f'Malta, anka fil-grupp karizmatiċi, anka fil-grupp ta' nekodominali u knejja soħra, għaw bosta nis li kienu fil-ħajja omosessuali u Alla biddillhom ħajtom l-ebda terapija, għal-kemm għandhom id-dittalija, ma mhux it-terapija biddillhom, Kristu. F'Malta u f'dil il-Knisja, River of Love, għaw nis li kienu fil-ħajja adultera u Alla biddillhom. Għaw f'Malta u madwar Malta u fid-dinja, għaw nis li kienu fil-prostituzzjoni u ħajjithom bidlithom. Alla biddililhom. Mela Alla jista' jbidlek jekk inti verament iddu lejn Kristu. Għalhekk Ġesu jgħid il-bniedem irid jindem minnu bietu, irid jiġħad lilu nnifsu, mhux bħalma tgħidlek id-dinja, jew nkella xi qassis fals guru jiġi jgħidlek be yourself. No, Jesus says deny yourself. Mhux kun inti nnifsek, iġħad lilek nifsek jgħidlek il-mulej. Mela kun inti lilek nifsek. Anzi, il-Kristi, għanedikom aħwa, mokkuma. Spiritu Santu tkellem. L-unika mod li inti tista' tkun Kristjan ġenwin hija tmut. Għalik innifsek. Mela tgħidx għalik innifsek u tagħmel it-tritint.
Ma tafx li meta inti suppost ħadd il-mamudija mhux tal-babies imma ta' adult għax kont taf x'inti tagħmel. Inti għamilt it-tixbieħa li inti mitt, int fint u qom tal-ħajja ġdida ma' Kristu, mela mort ma' Ġesu bil-ħmieġ tad-dnub tiegħek u titpretendi lil Alla jbiriklek il-ħmieġ. Fil-ktib ta' Eżekjel Alla jwissil il-qassisin Lut. Oqgħodu attenti x'qed tagħlmu lill-poplu tiegħi għax minflok qed tgħidulhom affarijiet li huma imnitsa tgħidulhom li huma bil-qaddisin u bil-kontra. U qed tagħtuhom qed tagħlmuhom affarijiet li huma dak li huwa profan quddiem għajnejja qed issejħulu tajjeb. Ħanilkom aħwa jista' jkollok il-barka tal-appostu tal-Papa tal-eżfijiet kollha u jekk ma tkunx imwiet miġid, taf li xorta tintilef. Ħasasikom mistoqsija kunu onesti miegħi. Mhux qed nitkellem għal dawk li ġejtu minn xi komunità Kristjana oħra, jew kontu taqraw il-Bibja għalejkom infuskom, jeżistu ftit ma tantx ħafna. Imma intkom li kontu kollha Kattolċi bħali. Ismawni. Kemm hawn minnkom meta kontu fi Knisja Kattolika ta' Ruma mhux ta' Kristu ta' Ruma. Intom smajtu Assis jgħidilkom int ibni, int binti għandek bżonn titwilet miġdid biex issalva. Kemm hawn minnkom xi darba smajtu għadi. Qatt! Jiena kont imdijas mal-qassisin. Kont niġri mal-qassisin. Tnejn minnhom anke pprovaw jabbużawni sesswalment u xorta bqajt Kattolku. Ma ħallejthomx biex kunu ġerti. Qed tifhmu? Qatt ma qatt xi ħadd qalli Gordon, inti għandek bżonn titwilet minn ġdid. Qatt! Le, inti parti mill-Knisja. X'parti? X'i Knisja? Il-Knisja dik fl-Apokalisse jgħidula il-aħba tan-nazzjonali. Pastor titkellimx hekk. Alla jgħidhom dak mhux Gordon. Fil-Bibja Alla għandu żewġ nisa. Waħda hija prostituta u l-oħra hija larusa. Mhux qattusa. Il-aħba, il-prostituta fiha x'tiġri u tipprova taċevola in-nazzjonijiet kollha. Apokalissi 17 u 18 se narawha hekk kollha ħin. Larusa hija waħda li dedikata u konsagrata għal raġel wieħed, mhux 1,100 miljun wieħed. Ħajkom storja oħra. Jiena rajt żnej minn nies, wieħed kien ħajsir Assis. Kellimtu fuq Kristu ħareġ minn ma baqax. Grazzi Ġesu. U l-ieħor kien Assis il-Ħamrun u kieku ngħidilkom ismu tafu żgur għax popolari f'Malta. U korri tkellimt miegħu 5 darbiet intqajt miegħu u ħareġ minn Assis. Nirringrazzja Alla jaħdalla toħorġu kollha minn hemm. Ħanejdukom għaliex apparti li hemm ruxmata dottrini li ġej minn l-infern tax-xitan. Apparti dik. Ejdli li ma sejħa fil-Bibja ximkien vers wieħed. Xi ħadd huwa msejħ biex tkun Assis. Dik biss diġà qed nara jiena li ma intom teżistu f'reliġjon verament ma Kristu m'għandu xejn x'jaqsam magħha. Tgħid li m'hemm nies jħobbu l-Ġesu, hemm nies jħobbu l-Ġesu. Ma mhux għax huma Kattolċi għax probabbli samaw il xi wieħed minnkom jipritka jew bħali jew il-Got TV jew id-Daystar. Imma baqgħu hemm sfortunatament. Li mhux suppost tibqa' hemm ta' by the way, għax il-Bibja tgħidlek suppost toħroġ minn hemm. Taf il-Bibja tgħidlek suppost toħroġ minn hemm. Intew kemm hawn minnkom kieku tafu li r-restorant li qed tmur qed jitfgħu il-valenu fl-ikel tkompli tmur hemm. Ħannara kemm hawn minnkom hawn. Kemm hawn minnkom tmorru restorant u tiskopru li dat jitfgħalek il-valenu fl-ikel, terġa' tmur hemm. Ma terġax tmur hemm hu. Tibgħat il-kunjata ent. U tħallilhom it-tips. Jew inkella nħobrejtek jien, isimgħuni. Li kieku jiena ngħidilkom isimgħuni. Il-lejl aħwa ħanittritjakom għal buffet. Wara hawnhekk ħammurru buffet u hemm ħanut hawnhekk, mhux il-bot għandu buffet għandu 40 dixxek. U ħammorru hemmhekk. Tajjeb kemm minnkom ġejjin? Tnej biss tlieta biss. Ma tantx ħadda f'nafquni. Insomma. U mbagħad kif nidħlu
mingħajr bejndix 20 minnhom immuffati. Kemm hawn minnkom tgħiduli u hija pastor l-20 l-oħra tajbin tamma. Kemm hawn minnkom tgħiduli hekk kieku. Tiqaf hemm jiġifieri, lex li tiqgħod hemm u żgur li l-moffaman qalbit fuq il-dishes l-oħra. Imma mbagħad jekk isma' hija uj, brother, tħabber rasek xejn isma' hawn restorant hawn iktar viċin. In-naħa l-oħra tar-raħal. U dak sajjar ikel frisk u d-dishes kollha tajbin. X'ti preferi tiqpa' r-restorant qabel? Tara kemm tafu daħsbu għal żaqkom imma rruħkom le. Għalhekk ħadd mu ħajkollu skuża quddiem Alla li jista' kollox. Kulħadd jaf x'għandu jażel għal żaqqu ma rruħu le. Għarruħu kollox jgħaddi għax inketlik. Jew jiena orthodox. Jekk inti m'intix ta' Kristu, tista' tkunhom kollha u ma jfisser xejn. Imma jiena nħobbu l-bambin ta' għadek tbennu, mhux vera. Ħanejdilkom skużani ħanejda di. Imma mhux dal-aħħar darba li ġiela l-papa ta' qabel ilu xi forsi 10 snin. Meta ġie l-papa kif telaq mill-airport, x'qallhom il-Maltin? Il-bambini berikkom. Mela daw mhux, skużi, mela daw mhux in-nies daw, anka minn fuq nek jgħidulhom il-bambin. Minn fuq anka l-ras anka l-irjus tal-leaders, xorta bambin jgħidulu. U għaj ma inti qisek kollox. Inti bambin tgħidlu. Bambin tbennu u għalla li sar kollox ibbennen lilek. Umbat il-vili jekk nidaw x'ngħidulu? Alla ħadd ma jgħid, skużi, il-ħelma mal-bambi. Ma la taf li huwa Alla. Qed tifhmu xi pastjardizmu Ruman mimli moffa. Imma kemm qed tkun straight, dik żgur dejjem straight kont. Avolja kont ballarin qatt ma kelli grazzi mulej problemi il-kontra. Amen. Grazzi Ġesu. Mela dil-ħaġa li dan il-Papa Bergoglio għamel issue ta' li issa l-koppji gay jista' jbirikom, suppost il-koppji gay, jew koppji bi, jew koppji transex, whatever, huma x'huma. Inti suppost ittihom il-Kristu, ħalli ħajjithom tinbidel. Ħadd inbidilhom ħajjithom ħalli jsalvaw. L-Iskrittura bl-aktar mod ċar tgħidlek min jgħix fid-dnub intilef. U x'inhu dnub? Ma basta fil-Knisja, basta ħabbibnihom u għamilna l-Papa popolari, kemm ħellu l-Papa u kemm dħuli, kemm jaf jinżel ma' nies. U dibżeġa din niżilhom in-nies. Jiġru wkoll. All right. By the way, meta inti tgħid biex jistgħu jibirkuhom, il-kelma barka tfisser li l-favur talla Alla jiffavorixxik. Il-preżenza talla fuqek. Jiġifieri inti titlob l-Alla jbirek id-dnub. Jiffavorixxi id-dnub. Ħanejdilkom eżis kattolkċi. Alla jabborri id-dnub. U ħadd mu ħajdħol il-ġenna b'dnub wieħed. U jekk qed tittama fil-purgatorju ma jeżistix. Ġivvintat mill-reliġjon. Mhix Knisja ta'. Knisja di, poplu tal-ħaj. Dik reliġjon. Sewa
il-purgatorju ġie vvintat minn assis Roman Kattoliku. Wara ħafna snin. Issa nitkellmu fuqha. Għantu għadkom okej? Amen. Ħanorikom xi skritturi, xtejt l-iskrittura fuq ċertu stil ta' ħajja. Morru fi ktib eżempju l-ewwel Korintin 6, ħanaqrawhom malaj. L-ewwel Korintin kapitlu 6. Dak li il-Papa ber orgoglio irid li l-saċerdoti ara ma taħsibx li l-saċerdoti kollha jaqblu miegħu, Jekk tisimgħu xi assis saċerdot joqtlu ruxma tarwieħ, once again tħallax li tħobb il-persuna ma li tħobb l-aġir tiegħu. Anke jekk inti waqqas temmen li Alla jista' jbidlu persuna, imma inti xorta waħda. Nagħmlu mod bniedem ma jistax jinbidel. Li quddiem Alla impossibbli Alla jbiddel kulħadd. Imma nagħmlu mod li ma teżistix li Alla jbidlek. Imma li inti tkompli tgħix f'kwalinkwa dnub ma tistax tagħmilha, l-iktar almenu ikollok tgħix xejdulu trażżani lek innifsek. L-iktar. Imma għalhekk Ġesu jgħidlek inti twieled mod. U għalhekk għandek bżonn titwieled mill-ġdid, ħalli ma jkollok iktar skuża. U meta l-Ispirtu tal-Alla jiġi jammar fik, ibiddillek kollox f'ħajtek, id-DNA kollha ta' ħajtek ibiddilek. Letteralment. Apparti li hemm spirti mniġsa konnessi ma' dnubijiet sesswali perversi, ma' seħer, ma' lob tal-azzard, ma' droga. Hemm spirti mniġsa. Mela, l-ewwel Korintin, skrittura li intom tafuha żgur minn vers 9 simgħu di. Għal min għandu widnejh biex jisma' u għal min huwa denju għall-verità. Jekk tħobb il-verità, inti denju. Jekk ma tħobbx il-verità, inti ħaqqek li tiġi imgannat. Hekk trid. Ma tafux li l-inġusti ma jirtux is-saltna tal-Alla, la titqarqux, la żinja, la l-idolatri, la l-adulteri, la l-effeminati, la l-omosessuali, la l-ħalelin, la l-rejba, la skaren, la l-qassiesa fuq in-nies, la ħattafa ma jirtu s-saltna tal-Alla. Daw minnhom ħadd minnhom ma jirtna s-saltna tal-Alla. U minn dawn kienu xi wħud minnkom, ma m'għadhomx. Mela kontu ma bqajtux. Għaliex? Għax issa tnaddaftu, tqaddistu u ġejtu ġustifikati fil-isem ta' Żieda Ġesu Kristu u fl-Ispirtu tal-Alla tagħna. Fid-dinja jeżistu miljuni ta' nies minn klassifikazzjonijiet ta' daw in-nies kollha li qrajna minnhom. Inkluż dawk in-nies li dan il-Papa fals irid ibierek. Isma' taf li intom hemm profesiji fil-Knisja Kattolika li jemmnu li dan il-Papa huwa il-profeta fals li ħajaħdem id mal-Antikrist. U jekk huwa vera, ara kemm aħna viċin għal ħatfa tal-Ġesu Kristu ġej għalina. Jekk vera dan hu, ma nafx 100% li Alla ma qalix 100% du. Imma jekk vera dan hu, ara kemm aħna viċin. Jiġifieri, ir-rapture qiegħda few hours away. Għal dawk li intom qed tisimgħu għadkom qed tomu fid-dnub, għax pastor ma nistax ngħix mingħajra. Ħajkollok tgħix omrok għall-eternità magħha fl-infern. Skużawni il-Malti li naqra salvaġġ tiegħi. Jimporta ngħidilkom is-sess sabiħ, imma l-ebda infern ma huwa worth it għal-nejka. Ija, sabiħ is-sess. Jekk titgħamel sess, iżżewweġ kif suppost. U għamel minn flus fil-għaxija. Pija kwalinkwa tip ta' sess huwa dnub u abominabbli quddiem Alla. U apporti li jpoġġik fit-triq tal-infern ħaj jimlik ruxma ta' demonji ta' spirti mniġsa. Amen. Halleluja. Mor fi ktib ta' Ġud, kapitlu 1. Ġuda kapitlu 1.
Grazzi Ġesu. Vers 5, isimgħu sew. Għat li intom ġasirtu tafu kollox darba l-dejjem nixtieq iżda nfakkarkom lil mulej wara li salva l-poplu mill-art tal-Eġittu, hekk imbagħad eret lil dawk li ma jemnux, eridhom. Da fit-testament ġdid, U lil dawk l-anġli li ma beżawx għal postum u telqu mnejn kienu jagħmlu u żammhom marbuta għal dejjem f'qiegħ dlamijiet għal ħaq ta' jum il-kbir. U hekk ukoll ġralhom Sodoma u Gomorra u l-bliet Sodoma u Gomorra. X'inhu d-dnub ta' Sodoma u Gomorra? U l-bliet ta' madwarhom morru waqraw Ġenesi kapitlu 18. Mhux tal-li bdew jagħmlu sess irġiel ma' rġiel u nisa ma' nisa, ma' tfal u anka ma' anġli. Ridu jagħmlu sess ma' anġli. U hekk ukoll ġralhom Sodoma u Gomorra u l-bliet ta' madwarhom li bħalhom isimgħuhom ingħataw għaż-żina. L-anġeli kienu waqgħu imħabba żina sesswalità perverża. Jekk ma kontux tafu waqraw Ġenesi kapitlu 6. L-anġli id-dnub li waqgħu l-anġli fallen angels, da waqgħu għaliex? Għax marru jagħmlu sess ma' nisa. Minnhom ħarġu d-demonji n-nefilim li għadhom iduru madwar id-dinja sal-lum il-ġurnata. U għaliex waqgħu? Għax għamlu sess kontra natura u perverza. U Sodom u Gomorra għamlu bħalhom. Mela, u madwarhom li bħalhom ingħataw għaż-żina u ntelqu wara l-pjaċiri kontra kontra natura. U ma saru eżempju għal kulħadd. L-unika sess li Alla japprova huwa bejn mara u raġel fi żwieġ, dik biss. U ma saru eżempju għal kulħadd billi ħadu l-kastik tan-nar ta' dejjem. Ekku kol dawn il-bnedmin fit-tewdin tagħhom xorta waħda qegħdin itebbaw il-ġisem, jiġdu l-awtorità ta' Alla, żebilħu l-ħlejja glorjużi, l-Arkanġlu Mikael, ħani għafim. Dik oħra. All right? Morru fl-ewwel Timotju. Kapitlu 1. Isimgħu il-Vanġelu li qatt ma jiġi pritkat fil-Knisja Kattolika ta' Ruma. Isimgħu il-Vanġelu li qatt ma jiġi pritkat. Dak li Pawlu l-Apostlu li ħafna Maltin Kattoliċi jgħidulu missierna tal-fidi. Vers 5. L-ewwel Timotju kapitlu 1 vers 5. Issa l-iskop ta' din it-twissija hija l-imħabba. Mela meta twissi x'qed tkun tagħmel? Qed tħobb. Ma tix tisma'? Għamelin. Jiena ma nitlef xejn. Imma inti titlef kollox. L-iskop ta' din it-twissija hija l-imħabba li toħroġ minn qalb safja, minn kuxjenza tajba u minn fidi sinċira, din nista' ngħidha għalija. Jiena nwissi, jiena għalija inti tista' tagħmel lil ħanżira trid. Imma għax inħobb l-Alla. U li kieku ma nħobbx Alla minix qiegħda. U nħobb il-poplu li Alla met għalih. Biex inwissihom ħalli ma jintilfux. Il-wieħed il-bieraħ wieħed ġurnalist għalli inti dejjem twissi bil-infern, għalli mhux sabsew jinbidlu n-nies jekk toqgħod twissihom bil-infern, mela biex twissihom. Alla jħobbok kif int. Ara sibliġ vers wieħed fil-Bibja fejn jgħidha di. Alla jħobbok vera, imma once li tiġi għandu ma jħallikx tibqa' kif int. Ibidlek. Imma taraw kemm huma qarqa? Dan huwa ġurnalist. Xi darba għandu kellu xi sejħa saċerdotali, ma ringrazzja Alla ma rrispondijiex għax kien ikun doppju kundanna. Iridu jagħmluha tgħallima tal-liġi. Xi wħud billi tbedu minn dan intilfu fit-tlabli fieraħ. Iridu jagħmluha tal-għallima tal-liġi bla ma jifhmu x'inhu ma jgħidu jew fuq xi qegħdin jististu. Issa aħna nafu li l-liġi hija tajba. Jekk wieħed jinqeda biha tajjeb, nafu li l-liġi mhijiex magħmula għal dawk li huma ta' Kristu, it-tajbin ta' Kristu, ġifieri ġusti dik il-kelma righteous bl-Ingliż. Imma għal dawk li huma bla liġi u bla rażan. Mela l-liġi tal-Alla hija magħmula għal dawk li għadhom ma jafux il-Kristu. U l-liġi tal-Alla tallimna di li għal dawk li huma bla rażan, ħażiena u midinbin. Bla reliġjoni, ġifieri bla fidi, bla konvenzjoni, bla sarleġġi, qattila ta' missirietom u ta' ummietom, qattila,
zinja, omosessuali, negozjanti tal-elsira, giddiba dawk li aħil fil-fals, u għal dawk kollu li jmur kontra tal-imsieħ. Dan hu li għallem il-Vanġelu. Dan hu li għallem il-Vanġelu. Tal-glorja talla imbirek f'dat fidejja. Morru Galatin 1. Illum ħanilkom blat laqliq. Dawk li jintkom għadkom imċabsin mar-reġjon ta' Ruma, il-lejla uħorġu minna. Galatin 1. Vers 6. Jisimaw Pawlu xiejt, għaddu kif għalinna xinu l-Vanġelu. Għarax għal Pawlu. Galatin kapitlu 1 vers 6. Jien nistaġeb bikom. Kif daqsek malajt bettu minn sejħilkom fil-grazzja ta' Kristu. U dortu lej Vanġelu ieħor. Ħanejda lilkom isqfijiet Maltin, saċerdoti Maltin. Nemmen li għafna minnkom tħobbu lil-Alla. Infatti ħanejdilkom xi ħaġa. Isqof partikolari Malta. Mbaddina, ma nafx. Isqof partikolari f'Malta, wieħed minn dawn iż-żewġ. Xi ħadd intaqa' minn River of Love miegħu. U għallu jien qed imur River of Love. Nafx qallu? Għallu jekk inti sibt Kristu Ġesu hemm, iqpa' mur hemm. Ġifieri, jiddispjaċini għal dawn in-nies, huma jafu tal-li hemm ruxmata tal-infalz. Jafu. Taf li inti fid-dinja taf kemm qed joħorġu assisi minn Knisja Kattolika hu. Miljuni kattoliċi minn Knisja Kattolika. Sfortunatament ma mhux kollha jsiru Kristjani. Hemm minnhom isiru atei, hemm minnhom isiru Buddisti, hemm minnhom isiru Musulmani. Taf kemm hawn kattoliċi isiru Musulmani hemm. Mhux għafju meta jibdew jaraw daw il-ħniżrijiet ta' Ruma. Jgħidu dan Alla tagħna, da mhux Alla tagħna mela ħamur Musulman għax dawk għalmenu kontra daw il-ħmiġ, għax ma jisimgħu ejdi li ma kattolku qed jisimgħu jitkellmu kontra daw il-ħmiġ. Għalhekk morru x'għandrulhom. Għaliex hemm Kristjaneżmu pur, Bibliku, li jekk inti tisimgħu jisalvalek ruħek. U mhux għax hemm xi Vanġelu ieħor imma hemm xi wħud li qegħdin iħawdukom jridu jaqilbu l-Vanġelu ta' Kristu. Imma għar jekk aħna jew anġlu mis-sema, jew xi dera, jew xi allegazzjoni ġbija, jew xi dera jew xi viżjoni mis-sema jħabbrilkom Vanġelu ieħor li mhux dak li ħabbarnilkom aħna dan ikun misħut. Ara x'inti tipprattika f'ħajda. Ara xibta fidi qed iżomm li ma tmurx inti qed tiġi l-River of Love u mmarkat b'saħħta u se jedri l-infer. Għal dawk li qed jgħidu imma kemm qed tkun ibes pastor, mhux qed nibża. Ara ħanejdlek ħabber rasek xejn. Tin il-kamera. Għażiż ħabib, Alla jħobbok hekk. Kif inti toqgħodx tinbidel. Xorta ħadd tmur il-ġenna. Xorta ħassalva tagħmel x'tagħmel Alla jifmek f'kollox. Tħabber rasek xejn. ħatmur skon inti jekk tittemmen tħabbix rasek Alla mhux ħajbidlek u laqas ħajndaħallek għax Alla hu għamlek hekk wara kollox. Allura t-torti jew u nifmek jiena, allura tħabber rasek xejn. Għal dawk li intom tixtiequ tisimgħu hekk qedtilkom. Però dak mhux kliem Alla. Dak xi tisma' int. Issa għal dawk li jixtiequ jisimgħu xejn Alla, komplu simgħu. Vers 9. Bħalma ġa qednilkom u ntenni ngħidilkom issa, jekk xi ħadd iħabbrilkom ħaġa oħra għajr dak li nċevejtu, ikun misħut. Ħajdilkom xi ħaġa. Aw assisin misħutin aħwa. Aw assisin ċaħdu l-Kristu. By the way, mhux fil-Kattoliċiżmu biss, anke fil-Protestantizmu, fil-Luteranizmu, fil-Metodizmu ġifieri, imma aħna m'għandna ngħixu mela ħanitkellem mal-Kattoliċi, speċjalment fuq il-Kattoliċiżmu bħallu. Imma iva, assisin kif jista' jkun kien misħut? Qed jippritkaw Vanġelu differenti? Mela x'qallek il-mulej jiġrilu dak li jippritka Vanġelu ieħor? Minna jew nemmen il-kelma jew ma nemmenix. Aw assisin li mhumiex assisin huma gurus. Gurus. Ma jippritkawx il-Kristu ta' jippritkaw morali. Ħobbu l-kulħadd u Alla l-kulħadd uħobb, Alla tantu huwa ħaninu jħobb il-kulħadd. Alla jħobb il-kulħadd. Aħwa, titqarqux.
u tħallix min jitmejjel bik f'wiċċek. Mela. Romani kapitlu 1 bdaw marru wara waħedkom. L-istess jgħid u jwissi fuq id-dnub pervers. L-Bibja tgħidlek li għamlu għal xixin inġibdu għall-istess sess. U għalla tom fil-ġibtit tagħhom. Għax ma kienux uħobbu l-verità. Morru fit-ewwel Tessaloniki, malaj. Skużawni, t-tieni Tessaloniki kapitlu 2. Mela, ħanibdew naqra minn vers 7. Tassew li l-misteru tal-ħażen ġa qiegħed jaħdem. Imma kull ma għandu jiġri ma jiġrix qabel ma jkun twarrab minn nofs dak li issa qiegħed irażnu. Imbagħad jikkixef il-ħażin u l-mulej Ġesu jolqtu b'nifs fommu u jaqirdu bid-dija tal-preżenza tiegħu. Dija l-meġġa ta' Ġesu qed jitkellem. Il-ħażin qatt jiġi isma' wadi bil-qawwa tax-xitan. Jagħmel kull xorta ta' mirakli u sinjali u ġubijiet folots. U jinqeda b'kull xorta ta' erq. U ħażen fuq dawk li huma kkundannati għal erda. Għaliex huma kkundannati għal erda? Vers 10. Għax ma ħabbewx u ma laqgħux il-verità biex jisalvaw. L-imħabba waħda ma salvakx, kont tafen? L-imħabba waħda ma salvakx. Il-verità daħilsek. Il-verità salvak. Il-poplu tiegħi jiġġarraf mhux minn nuqqas mħabba, minn nuqqas tarfin. Ħosejja 4 vers 6. Il-poplu tiegħi jiġġarraf minn nuqqas tarfin. Amen. Morru fil-ktib ta' Mattew 16. Il-gidba li tqarqed bruxmata miljuni ta' nies matul is-snin. Kemm hawn minnkom taħsbu li Ġesu bena il-Knisja fuq Pietru? Olli idejku. Olli idej. Kemm hawn minnkom kontu taħsbu li Ġesu bena l-Knisja tiegħu fuq Pietru? Olli idej. Kemm hawnkom illum kunu onesti minnkom xċerti. Minnkom xċerti. Hawn ċaħad minnkom m'intix ċert? Mela, apparti li ngħidlek plis aqra dal-ktib. Sewwa ixtri għal-miliet, għabti prezenti l-ek nifsek għal-miliet, jismu Upon This Rock. Pero għam messaġġ fuq il-YouTube jismu fuq din il-blata, tħollu torbot, mur nisimaw xsew. U għajn naraw xejn, għajn naraw mill-Bibja. Mux ħanadħol fid-dettal fija di, għax dajrek jedi lezzjoni għalli biss. Min vers 13. Mattew 16, vers 13. Arrija tal-fidi ta' Pietru fuq Ġesu. Mela, malaj. Number 1. F'din il-passaġġ min qed jitkellem? Ġesu, lil min qed jindirizza? Lid-disċipli. Id-disċipli kienu kattolċi, mhux vera? X'kienu? Kienu Lut. Kienu Lut. Mela, Ġesu qed jitkellem, qed jindirizza lid-disċipli kienu Lut u x'inhu huwa s-suġġett? X'inhu s-suġġett? X'inhu s-suġġett? Minu Ġesu. Dak is-suġġett. Minu Ġesu. Mhux minu Pietru. Minu Ġesu. Dak huwa s-suġġett. Amen. Mela, ħanibda. Meta wasal fil-mħajju ta' Sesarija ta' Filippju, Ġesu staqsal id-disċipli tiegħu qallhom: min jgħidu lin-nies u bin il-bniedem? U huma weġbuh: xi wħud Ġwanni l-Battista, oħrajn Elija u oħrajn Ġeremija jew wieħed mill-profeti. Imma intom min tajdu li jien? Mela x'in il-mistoqsija? X'inhu s-suġġett? Minu Ġesu. Staqsihom u qabel xmun Pietru qallu: int il-Messija bin Alla l-ħaj. U Ġesu wieġbu qallu: ħini int xmun bin Ġona. Mela x'kellu Pietru? Hawnhekk kien kellu revelazzjoni ta' minu Ġesu. Mhux minu Pietru, minu Ġesu. U Ġesu qallu: ħini int xmun bin Ġona. Għax mhux bnidem ta' demmu l-laħam u rigdan, imma missiru ju fismewiet. U jien ngħidlek, inti Pietru, aqraw il-Bibja, aqraw moħkom għam, aqra l-Bibja. Aqra l-Bibja, ħares il-Bibja, brada, ħares il-Bibja, tħares lejja, ħares il-Bibja. U Ġesu qallu: inti Pietru, u fuqek nibni. Mhux hekk qallu.
Sa nafsit, imma jiena demek qalu li Ġesu qallu fuqek nibni l-Knisja tiegħi. Sa nafsit, mela mhux hekk jgħidlu. Mela xi jgħidlu? Fuq din min? Fuq din ir-revelazzjoni li għadek kif missieri ta' min jien. Jiġifieri aħna x'tgħidilna l-Bibja llum? Li min jara fil-Ġesu bħala l-Messija, mhux bħala l-bambina, x'jiena nemmen f'Ġesu ta' ma nagħmel li rid, mela għadek ma raftux il-Ġesu, ġast naf bih. Min jara fil-Ġesu x'jiġrilu jitwieled minn ġdid. U jsir parti mill-Knisja. Mhux ta' Ruma, tas-sema. U fuq din il-blata jiena nibni l-Knisja tiegħi. Mela min il-blata? Number 1 fil-Bibja minn Ġenesi sal-Apokalissi Alla huwa dejjem il-blata. Dejjem. Żommu f'moħħkom dal-punt. Iftakar f'kuntest ludi. Il-moment li Ġesu qallhom fuq din il-blata, number 1 Ġesu jgħidilna f'Mattew kapitlu 7 kliem huwa blat. It-tieni jgħidilna li huwa blata, tafu li l-Bibja tgħidlek li Ġesu huwa l-blata? Anzi, mhux hekk ngħidlek, taf li Pietru stess jgħidha di. Issa narilkom di malaj. U fuq din il-blata, mhux ma qallux fuq hekk, qallu fuq din il-blata. X'kien għadu kif qallu l-Pietru? Minnu Ġesu. Din revelazzjoni li Ġesu huwa l-Messija. Fuq din il-blata jiena nibni l-Knisja tiegħi, il-Knisja ta' mini. Mhux ta' Ruma, mhux ta' Pietru, mhux ta' Kostantinopoli, il-Knisja ta' Kristu. U s-setat tal-infern ma jelbuwiex il-Knisja tiegħi, mela żgur mhix Ruma għax l-infern jgħix hemm. Żgur mhux Ruma! Sorry jekk ħadd għalik, mur għamel riċerki tiegħek. Bosta kattolċi u anka sfortunatament saċerdoti għal-kemm mhux kollha, ma bosta laqqas biss jemnu fix-xitan. Bosta minnhom laqqas biss jemnu li hemm infern. Kull ma jippritkaw huwa kif ikollok ħajja morali. Il-moralità tajba biex ma tmurx il-ħabs. Imma minn Ġesu Kristu ma tmurx l-infern. B'Ġesu Kristu għandek bżonn biex ma tmurx l-infern. Morality keep you out of jail. But it's only Jesus who will keep you out of hell. Amen, aħwa? Ħajjakom xi ħaġa. Jiena mhux qed ngħidilkom la vi u laqqasba. Intom kontu tafu di xaġa tal-biża għal-kattolki. Li kuku jiena kattolku bħalissa għandi biża kbir ma' ġismi. Tidnejlek għaliex u wara di ħajkollok iktar. Jekk xi viżjonijiet ta' l-allegazzjonijiet Marija li tidher, jekk huma vera, għalija number 1 bħala Kristjan ma tagħmilx differenzja, għax sew b'dak li huwa fals u sew ukoll b'dak li huwa ġenwin ma jżid li naqqas li xejn. Għax ħafna drabi dejjem il-kattolċi tidher li ma jaqrawx il-Bibja, għandhom bżonn iktar, għandhom bżonn boost extra. Imma jnagħmlu mod vera Alla tirbat il-Marja mis-sema f'xi allegazzjonijiet minnhom mhux kollha, għax kien hemm minnhom li kienu d-demonju letteralment. Taf li Marja twissi li hemm ħafna qassisin u soriet l-infern. Allura lilek kattolku da ma tinkwetakx. Meta waħda fil-viżjonijiet tgħid, u mhux qed nixtieq nieħu pjaċir tax, ma daf Ġesu ħanin l-infern mhux xi ċajta, għall-eternità qalbi tiegħi ta. It's not a joke ta. Ħanilkom ħaġa, every one of you has the chance to go to hell for eternity, including me, everyone, U kull kalla kemm qed tisimgħu intom u għabli minnkom ħad iż-żuffjetta u bija u taħadaqlaw lil-ħama, go for it. Kollu tittati rendu kont għalih qudiem Alla xi darba żgur jekk ma tindimx u tiġibda deġi river of love ukoll. Ma parti minn hekk. Ma li kieku jien kattolku u nisma' daw il-legazzjonijiet viżjonijiet. U din il-Marija, jekk vera Marija ma naħseb li xi drabi vera hija. Qed tgħidhom ma twissihom assisinu sorijiet niżlin bħal xita fl-infern. Ma tweru rekx. Ma xed immur nagħmel ġo knisja li rux ma illi deskolla sejrin l-infern. Ħanejda ħankun onest. Hemm min ra anka Kristjani u anka pastors l-infern. Imma bħal ma nħobb ngħid.
Number one, jena ma nixtieq il-ħadd imur l-infern, nista' nassigurakom laqqas Alla ma jixtieq il-ħadd imur l-infern. Sewwa? Imma jekk pastor ikun qed jgħix ħajja doppja, ħajja segreta, għax fid-dinja jeżistu pastors li forsi jinnaf, forsi qassis imur ma' tifel, li m'għandu qatt isir, għalkemm mhux kollha imma hemm biżejjed stejjer tal-waħx. Mhux kollha imma hemm biżejjed stejjer tal-waħx. U forsi jinnaf pastor ikollu jinnaw vizzju ta' droga, jisraq il-flus tal-Knisja. Sewwa jew nkella jmur man-nisa. Isma', jekk pastor ma jindimx ukoll jintelefna. Jew pastor mimli l-anżik tal-ej pastor ieħor. Hello, pastors. U jekk toqgħod tgħid il-kongregazzjoni tiegħek dak se l-infern, dak se l-infern, toqgħod attent ma mhux kont tidmu l-infern. Jiena ma nixtieq il-ħadd l-ebda deni, ma nieħu xejn l mid-deni u laqqas jekk ixtieq ġid. Il-mulej jimlikom b'kull ġid. Imma l-bniedem li għandu l-biża' Alla jipredika l-verità akkosta kollox, ta'. Jekk qed baqalek ħanejda ċar, għad ma kattolka ġo ġismek, illum eħles minna. Għax pastorina għad nimur il-qoddisa nagħmel vista, lil met iżżur. Il-vista li taċix. Il-vista lil min tagħmel vista. Ma inti taħseb li Ġesu Kristu ir-reta rret jinsab ġo kaxxa. Intom rajt jew, minn għadek m'għandekx rivelazzjoni. Hello, anybody home? Liema vers fil-Bibja imorru jaraw il-Ġesu ġo kaxxa. Ix ma tafx qed jgħid. Qed ngħidlek il-verità, go and deal with it. Liema skrittura passax fil-Bibja imorru l-apostli jgħidu għarajam kulħadd jintaqa' ma' Ġesu u jmorru xi qudiem xi kaxxek. Hello, Jesus. You feeling lonely? Reliġjon tal-bħaħan, I'm sorry, li jisu moħħom ġeħħajġekjat. Inti ma taħsib Ġesu ġo kaxxa jgħix. X-brainwash, brain dead. Kieku brainwash tajjeb. Brain dead, laqas jaħsbu. Għas taħseb laqas il-common sense. Which is not that common, unfortunately. Ġesu ġo kaxxa xiba. Jow ġeġu bozza sibu l-Ġesu. Intu right here. Ma tafx xejlek Kolossin kapitlu 1 dan huwa l-misteru tal-fidi li ilu li jistennew sekli kbar ta' qaddisi qabilna. Daw ilhom li jistennew dan il-ministeru li issa der lilkom il-qaddisin tiegħu, Kristu fikom il-glorja tal-Alla. Dik huwa il-misteru tal-fidi. Mela Kristu ġo kaxxa, Kristu ġo fik. Blessed Catholics, wake up and run out of the horror of Babylon. Għanajlek darba kien hemm oħt. Kont għadna fil-bidu fil-mixja tiegħi tal-mulej u kelmitni naqajbes. U għattila strament, kemm ma tilix men, imma għattila sister. Għattila kemm tkun jibsa miegħi. Għart li ħanajlek xi ħaġa brother. Anki anke qed inkun jibsa, imma dak li qed ngħidlek inti taf li huwa l-verità. It's not how it is delivered, it's what's delivered that's going to make the change. Ħanejlek anzi qodu attenti, because the Antichrist, the false prophet, id-demonju, he will deliver it with a nice smile. Umma jkun qed jippreżentalek il-valen u inti dibilu għax l-aqwa delivery man huwa Augustus. Għax he's nice, għax ma jirkibx karozza, għax ma joqgħodx fil-palazz, għax għandu dar ta' li miskin. Ek tkejja l-verità. Il-verità tkejjilha. Mela inti denju li tkun imqarraq. Morru fl-ewwel Korintin kapitlu 3 malaj. Għalkom ġu here. Zgur. Come on, welcome. I take the pastor. I want more. Hanar, come on. Are you sure? Ħantikom naqra oħrajja. Grazzi mulej. L-ewwel Korintin 3 ħanorikom skritturi fuq ċarissimu f'dawn l-affarijiet.
illum nitlob għalikom fissem l-ola isem Ġesu Kristu ta' Nazaret biex tinħelsu minn kull forma ta' kattoliċiżmu Roman minn ħajjitkom, minn kull spiritu ta' kattoliċiżmu Roman u kwalinkwa reliġjon pagan oħra biex kunu verament la rusa id-dedikata għal wieħed biss. Kristu. L-ewwel Korintin kapitlu 6. Kapitlu 3, skużani. Vers 11. Pedament ieħor ħadd ma jista' jqiegħed ħlief dak li ġat qiegħed. U dan Ġesu Kristu l-pedament. L-ewwel Korintin kapitlu 10. Isimgħu x'inhu ġej. Kapitlu 10. Vers 1. Għax marritkomx ma tkunux tafu l-aħwa missirijietna u kol kienu taħt isħaba, il-kol qasmu l-bahar, fejn titkellem. Il-kol kienu mamda f'Mosè f'isħab u fil-bahar. Il-kol kienu mill-istess ikel spirituali. Għalli ma storja tjajt. Tal-li ma talla ħarġ il-poplu mill-Eġittu, ħarġon fil-desert. Min kienet jimxi maħħom? F'isħaba. Min kienet jimxi maħħom skont il-testament il-qadim? Alla kienet jimxi maħħom, mela the pillar of fire and the cloud were God, it was God manifested. Xorbu tassew mill-blata spirituali. Dik il-blata kien jisima Pietru. Sanna, x'vedi kien? Kemmina li Pietru jien. Xorbu tassew mill-blata spirituali li kienet timxi maħħom u din il-blata li by the way kienet Alla. Imma għatjajlek kien Kristu. Halleluja. Gloria lil-mulej. Morru l-ewel Pietru issa, morru l-ta' Pietru. Hemm ħafna oħrajn ta' fil-ktib ta' Salmi jgħid hekk Alla jgħid Alla. Jgħid jekk hemm blat oħra jien ma nafx biha. Hekk jgħid Alla nnifsu. Kemm trid tkun iktar tubba minn hekk. Qed jgħidlek m'hemmx oħra. M'hemmx ieħor. Imminti salvaġġ wis. X'differenza tagħmellek? Laqwa tiwassallek il-messaġġ. Mhux jien ħansalvalek ruħek jekk inti taċċettax il-verità f'qalbek, hekk dak ħassalva. U jekk intix qed tibża' għal ruħek għax jiswilek jekk tirbaħ id-dinja kollha u titlef ruħek. L-ewwel Pietru 2. Mela, vers 6. Pietru hawnhekk qed jitkellem dak li l-Kattolċi waħlu fih li huwa l-Papa. Isimgħu. Isimgħu. Għax hekk hemm miktub fl-Iskrittura, jien inqiegħed Sjon ġebla tax-xewka. Mażula u għażiża. Min jemmen fiha ma jkollux għax jitħawwad. Mela Ġesu jissejjaħ il-ġebla tax-xewka. Għalikom mela li temnu, dan huwa ġieħ. Għal dawk li ma jemnux, din l-istess ġebla li warbu il-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. U ġebla ta' diġrif u titfixkil. Tfixklu, ismawa, tfixklu, kulħadd jgħidha tfixklu, għax ma qadux għal-kelma ta' Alla. Għal dan kienu destinati. Uħkoma, morru issa verzisa. Xaħġa ħanejda bimħabba. Mandi l-ebda odju, Alla waxete, mandi l-ebda odju lejħat u l-ebda kattolku, infakkarkom jina kont kattolku, ħabbix rasek miex ħankun kattolku fl-ebda eternita. U fl-ebda żmien ta' din il-ħajja li Alla jtini il-grazzja li ngħix ħajja twila biex naħdem u nwassal l-erwieħ għal Kristu, mhux għal Papa jew għal Knisja tiegħi, għan Ġesu. Imisman, meta bdejt naqra dawn l-affarijiet, kelli ferħ u kelli rabja. Meta bdejt naqra dawn l-affarijiet bdejt inħoss ferħ u bdejt inħoss biex ma ta' rabja. Għax jiena 23 sena kont mamma tek immur qudies kull jum. U għad-darba ma xi ħadd inkorrega ruħu għalli jaqra l-Bibja. Anzi tgħidilkom bil-kontra. Il-qassis li kellna ħattar xin dak iż-żmien mhux ħansemmi ismu għax qabli għadu ħaj. Imma mhux probabbli mejja ċorta waħda. Sewwa?
kull assis li għamilta miegħu kollha sakemm kont jien għadni żgħir. Gustuż għadni. Dejjem kienu jgħiduli taqrax il-Bibja x'tħawdek. Dejjem qaluli qatt ma sibt assis wieħed sakemm kont qed nikber jien issa llum ma nafx qed jagħmlu. Fejn xi darba qaluli aqra l-Bibja. Dejjem. U taqra xejn għax tħawdek. Għandhom raġun. Għax imbagħad meta bdejt naqra l-Bibja, kemm ġejt f'sensija? Kont imħawwad. Issa, għal eżis lilkom assisin, isimgħuni. U intom kattolċi u intom ħbib Kristjani. Fil-Bibja, fit-Testament il-Qadim, kien jeżistu il-linja ta' Aron. Teġġi smajtuha biha l-linja ta' Aron? Alla kellu 12 tribu u għed minnhom biss seta' minnu joħroġ il-qassis biss. U kellim il-qassisin u s-saċerdozju sakemm kien hemm it-tempju u l-liġi. Li sew it-tempju, iġġarraf. Illum by the way ma jeżistu mkien fil-Bibja fid-dinja lut ġenwini. X'ġifieri pastor? Mhux m'hemmx lut. Għaliex biex kun lut ġenwin trid tkollok it-sagrifiċċji, tagħmel tmur it-tempju, tagħmel is-sagrifiċċji l-ħorb. Illum hemm l-ebda lut fid-dinja li joffri dawn l-affarijiet għalhekk iridu jibnu tempju jerġgħu. Imma apparti minn hekk, dik xi ħaġa oħra interessanti. Imma once li Ġesu ġi, il-patt l-antik spiċċa totali. Is-saċerdozju antik spiċċa totali. Għax dak kien biss għallut u kien konness mat-tempju. Il-Bibja tgħidlek once li Ġesu ġi, mhux kompla t-testament il-qadim, imma ġab testament patt ġdid. U issa, fit-testament il-qadim, l-ebda ministru ma jissejjaħ bħala ministru. Assis. Għalhekk jiena meta ngħid assis, darba kien hemm assis. Dun Ġwan kien ismu, u qed ngħidilkom għal x'ismu għax hawn turrun Dun Ġwanni. Imma u stidinni għal 25 ċelebrazzjoni tiegħu ta' meta sar saċerdot. Very sweet, very kind, hello, ġifieri bħala persuna sweet. Imma dakinhar jiena rrid indoqlu il-qampina. U poġġejt miegħu jiena u l-mara u għedlu jimportanza saqsik xi ħaġa. Għedlu tista' tgħidli minn fejn ġietek is-sejħa ta' qassis. U għalli darba kont qiegħed quddiem il-vara tal-Madonna u smajt leħen jgħidli irridek tmur ix-xandar il-Vanġelu. Ma għaklux biss qassis, imma u hekk fehma għax kattolku hekk ħajfhimha. Għetlu, not a bad thing, mux ħazina, nkun onest, mux ħazina. Għetlu, tajjeb, issa, jimporta tgħidli x'inhu l-Vanġelu? Għamelek ħares daqsxejn. Għalli mhux li tħobb il-lajrek u tħobbu l-xixin. Għamt naqqa fuq tiegħi. Tfajt spallija lura. Għetlu li kieku jiena kont is-superjur tiegħek, issa niżżajtek mill-libsa ta' qassis. Għetlu dak il-Vanġelu, għetlu l-Buddisti jistgħu jħobbu l-xixin. L-Ati jistgħu jħobbu l-xixin, dak mhux il-Vanġelu. U tista' tħobb il-kulħadd u xorta tmur l-infern. He just had a cold shower. Għall-anniversarju ta' 25 saċerdot li qatt ma kien imsejjaħ għalih. L-għada ntaqa' mal-mara tiegħi. Għallik li int qajt ma' Dun Ġwan taġi kellimni. Għantlu x'qallek. Għalli, reġel tiegħek għandu raġun ta'. Għantla, praise God. Assis kattolku li kien ilu 35 sena assis jaħli ħajtu. Tinsiex, fit-testament il-ġdid m'hemmx sejħa ta' assis. Għax issa aħna l-koll sirna saċerdozju, irjal. Għamilt intaqa' miegħu 5 darbit intqajt miegħu, 5 sessions, 5 crash courses. Mill-Bibja.
U niftakar l-aħħar darba f'ħajtu. Konna fuq żewġ siġġijiet fl-imkien. Niftakirek u jiena siġġu hemm u għamel li hekk ara. Hekk għamel letteralment. Għalli daw l-affarijiet qatt ma smajthom jien. Hekk għamilli Alla waxxu tiegħi. Eklu mela tista' tgħidli għaliex sirt qassis. Għalli għax jiena kont l-unika tifel fil-familja tiegħi kollha bniet. U minn dejjem kienu jgħiduli issa t-tifel ħajsir qassis. Ħareġ. Sar Kristjan. U għalija dik nilbisa bħala beġġ. Li qassis kattolku ħareġ. Sfortunatament wieħed biss u nofs. Għaliex nofs? Għaliex liħor kien ħajtħol u bat ma baqa' sejje. Jalla l-qassisin kollha toħorġu. Għax qegħdin parti mill-prostituta li skont Apokalisti kapitlu 18 vers 4 tgħidlek poplu tiegħi. Oħorġu minna. Jiġifieri hemm poplu talla fiha. Mhux kollha mhux talla. Imma hemm minna poplu talla. Intom li qegħdin hawnhekk kontu fiha vera jew le? Ħriġtu minna? Għax intom kontu l-poplu talla li ħabbejtu lil Alla. Għaraftu l-verità, kelkom widna għal-verità, kelkom qalb għal-verità. U once li għaraftu l-verità, tafu instom issa mintomx obbligati lej sistema jew reliġjon, obbligati biss lej Kristu. Bis-serja ta' ngħidilkom. Mhux qed ngħidilkom li qassis ma jistax jisalva jew kattolku ma jistax jisalva. Jekk għandu l-Ġesu u jippridka l-Ġesu, ħajsalva, però ħajtlef ħafna, ħajtlef ħafna. Id-dottrina taċ-ċelebat dik mhix biblika ta' hija. Hawnhekk number 1 tgħidlek fl-ewwel Pietru kapitlu 2 tgħidlek ara. Intom ġens maħtur, saċerdozju rjal l-ewwel Pietru 2 vers 9. Nazzjon qaddis poplu talla li kiseb għalih biex ixxandu t-tifkir ta' dak li sejħilkom midla mad-dawl. Apokalisti kapitlu 1 vers 6, Apokalisti kapitlu 5 vers 10. Tgħidilna li aħna l-kol kemm aħna saċerdoti, assisin, jiena esqof u papa. Għax it-tfal papa jgħiduli. U l-kelma esqof tfisser pastor. Pastor. Imma Malta mhux ħajdu li esqof u jiena esqof fil-verżjoni tal-kelma fis-sens għax apparti li jiena pastor għandi leaders oħra li bil-grazzja tal-Alla tani l-grazzja li nara jqumu taħti. U dak huwa xogħol apostoliku. Imma insomma dik imbagħad xi ħaġa oħra. Nagħti glorja lil Alla għax jien xien bil-grazzja tiegħu biss. Fusta. Biss. Imma ħana likom xi ħaġa, morru l-ewwel Timotju 3, ħa. Meta qrajta di, Timotju kien wieħed mill-iktar kotba li messli ħajti fil-bidu tal-Kristjaniżmu tiegħi. Għax bdejt naqra fe bdejt ngħid, mamma mia, di qatt ma qalu li, di bil-kontra qalu li. Hekk bdejt nagħmel. Jekk inti qed tara dal-messaġġ u int kattolku, nixtieqlek kull ġid minn qalbi. Minn qalbi. L-iktar ġid li nista' nofrilek hija salvazzjoni. Fittex il xi ħadd li jarax lek widnejk biex jgħidlek biss dak li tittisma', fittex il-verità. Ismawa, l-ewwel Timotju 3, kif għandu jkun isqof. L-isqof ta' Malta suppost ikun hekk. L-isqof ta' Għawdex għandu jkun hekk. Kull pastor għandu jkun hekk, kull qassis li mhux suppost huwa qassis huwa jew apostlu, jew profeta, jew evangelist, jew pastor, jew għalliem, għax dak huma l-unika 5 ministeri li Ġesu ta' fit-Testament Ġdid. Suppost huma daw huma l-kwalifiki isimgħuha. Din hija kelma ta' min joqgħod fuqha. Min jixtieq ix-xogħol ta' isqof, jixtieq xogħol sabiħ. Jaħtieġ imma li l-isqof ikun bniedem li ma ssibx tajt fih. Li jkun raġel ta' marra waħda. Li jkun meqjus
prudenti, serju, li jilqa il-barranin jaf jgħallem x'jgħallem il-mezz. Jgħallem il-kelma. Li ma jkunx moti għax-xorb, li ma jkunx violenti, imma ġwejjed, li ma jkunx ġellied, alla fetta alla titġilet, imma mhux kun ġellied jiġifieri man-nies, tiġġieled tas-sewwa. Anqas rejb għall-flus, mhux ma jkollux flus, ma jkunx rejb. Ma jkunx rejb. Li jkun raġel jaf imexxi tajjeb id-dar tiegħu. U li jżomm lill-uliedu f'ubbidjenza bir-rispett kollu. Għax jekk wieħed, jekk isqof, jekk assis saċerdot, jekk pastor ma jkunx jaf imexxi l-daru stess, kif jista' jieħu ħsieb il-Knisja ta' Alla? Jekk ma tafx tmexxi l-darek, ma tikkwalifikax biex tmexxi l-Knisja ta' Alla. Tkun miżżewweġ, tgħidli bil-forsi ma jistax ikun single? Ma jistax ikun single fuq il-pulptu u mbagħad bil-girlfriends wara l-pulptu, imma jew b'xi tifel wara l-pulptu. Naf li mhux kulħadd imma jeżistu. U għadhom jeżistu. Il-Knisja Kattolika tfaqret tant każijiet li fetħu kontra tagħhom, kontra assisin turrun kbar tal-assisin li abbużaw it-tfal. Ħanilkom ħaġa, li kieku Knisja Kattolika mqarża med din id-dottrina, imqardi, kieku skanzaw il-ħajjiet ta' ruxmata tfal milli jiġu abbużati. Għax Alla ma ħalaqx ir-raġel biex joqgħod iħares lejn il-ħajt. Alla taħ is-sesswalità lir-raġel u li jista' jespremiha f'imħabba fi żwieġ bil-barka kollha tal-Alla. U ta' mhux hekk, ħanidilkom xi ħaġa oħra. Morru fl-ewwel Timotju kapitlu 4. Ismagħha xi dajt. Isimgħuha di eżis Kattolċi way li jekk di toċċ għar-reliġjon ta' Ruma. L-Ispiritu Santu jgħidilna ċar li fl-aħħar ta' żminijiet xi wħud jitbedu mill-fidi u jibdew jagħtu widen għal spirti qarrieqa u għal tagħlim tax-xjaten. Dawn jisfaw imqarqa minn nies giddieba li għandhom il-marka tal-ħażen fuq il-kuxjenza tagħhom. Bħal dawk li jikkundannaw iż-żwieġ. Din mhux għalikom taħseb. Ma jridux jittiekel ikel li Alla ħalqu biex jittieħed bratt il-ħajr minn dawk li jħadnu l-fidu jwaslu għat-tarif sħiħ tal-verità. Meta kont għadni żgħir, kienu jgħidulna il-ġimgħa ma tistax tikol il-ħut, jew ma tistax tikol il-laħam. Issa tista' tikol kollox. Għax ġi Gordon John Manxa Malta u għatidilhom tistgħu tiklu li tridu. Basta tikolx ta' ħanżir. Mhux vera ċajta dik, imma ma tantx għadhom jgħidu issa di. Imma qabel kienet popolari ħafna. Ma tikolx qabel ma titqarben li ma jmurx jinżel Ġesu u jsib l-istonku kollu kellu jispeċa jereq hemmhekk. Ma tistax tikol qabel ma titqarben, bħalli kieku Ġesu jidħolli fl-istonku. Tidnejdikom x'tagħmlu, morru ħudu bufè qabel ma titqarblu. Believe it or not, mektub l-ewwel Korintin kapitlu 11, għax taf xejdulhom Pawlu, jgħidulhom qabel ma tiġu titqarblu, kulu d-dar, daw bil-kontra jemnu. Imma skużi ta' nibda nċassa bija nifsien, imma daw jaqraw għandhom xi naqra, baqalhom xi naqra sens komuna hawnhekk jew. Mela vera fil-veru sens ta' kull kelma apposta bil-kontra tagħmlu minn apposta. Mela Pawlu jgħidlek kull qabel ma tiġi titqarben, u inti bil-kontra le sum qabel ma titqarben. Jekk hija ikkel spirituali. Ejli x'differenza ħad tagħmillu stonku vojt u stonku mimli. Mela li kelli tqarbina fl-imsaren ħad inżel. Nemmen fit-qarbin, nemmen fl-Ewkaristija, nemmen fil-mejda tal-mulej, u ningrassel Alla rajna bosta nisan kajfi u anka jinħelsu għaw bit-qarbina. Ma maċin saqsa jammanti kilt qabel. Jesus, help us, Lord. Help these people to at least gain the revelation of common sense. Lord, help us. Hallelujah. Mela, kontu tafu li hemm profesija fil-Knisja Kattolika ta' ċertu wieħed Assis kien jismu Saint Melekaj
li da fil-2011 kellu viżjoni u sejjer lej Ruma bis-serjetà. Kellu Ruma, morru waraw il-video tiegħi li semmejtukom għax u hemm ħafna fuq l-internet fuqha. Dak għat-tolku kellu viżjoni minn Kristu. U orieħ xi 111 il-Papa. 111 il-Papa. Jekk minn ser żball fil-1000 u xi ħaġa. U daw il-papiet il-111 il-wieħed fil-viżjoni urjom l-ismijiet, l-emblema tagħhom, x'ħajkun il-kariga tagħhom. Brothers, taf kemm inqataw minnhom dil-profezija, taf kemm inqata' ġiet wettqa minn dil-profezija? Mhux 5%, mhux 10%, mhux 50%, mhux 90%, 100%. Kull papa li Kristu orieħ li għati tkun f'uffiċċju ġewwa Ruma kollha wettaqhom. U qal l-aħħar wieħed li huwa da huwa l-profeta fals. Issa, I hope he's wrong, because I'm not in a hurry. This is not a joke. Inta tipprepara ruħek. Jekk kien weġġajtek x'imkien please aħfilli. Jekk kien offendejtek għax kont balal u baħnan, aħfilli. Imma jekk inti weġġajt għax għedtek il-verità, naħfer lilek jien. Anzi m'għandix għalfejn naħfirlek, just indem u dullej Kristu. ħadkum part 1 dallum. Għax għadbaqali 1, 2, 3, 4. ħana qralkom l-aħħar skrittura murru Apokalipsi 18. This was your early Christmas present. Morru waqraw Apokalipsi 17 u 18. Morru waqrawhom sew. Ħudu daw l-affarijiet bis-serjetà, għamilt sija u nofs titkellem aħwa. Kon naf li ħandum imma u b'sart li ħadkun mhux ħadkun biżejjed sija u nofs. Dan jirrikjedi kors ħieħ. Però minix ħaniddejjaq ngħidlek u mhux qed inkun kattiv inħeles mill-Kattoliċiżmu Ruman. Inħeles. Mhux qed ngħidlek ma tħobbx il-Kattolċi, ħobbhom ngħidilhom bil-verità bil-maħabba, imma inħeles. Kun kollok kemm inta Ġesu. Ismawna, l Apokalipsi 18. Wara dan rajt anġlu ieħor niżel mis-sema b'seta kbira u l-art imtliet bid-dawl tal-glorja tiegħu. U għajjad bleħen qawwi u qal: iġġarfet il-Babilonja l-kbira. U saret amara tad-demonji. Issa għaw teologi, ejja nagħmluha spekulattiva din. Teologi, li jemnu li da qed jirreferi għal Ruma. Issa. Saret mela il-Babilonja kbira u saret amara tad-demonji, saret ħabs tal-ispirti mniġsa kollha. Ħabs tat-tajr imniġġes u mibgħut kollu. Għax mill-imbiti baqbaq taż-żina tagħha, żina. Xorbu l-ġnus kollha. U s-slaten tal-art waqgħu fiż-żina magħha. U l-berkanti tal-art stanew bil-ħala bl-arażan tagħha. Imbagħad smajt leħen ieħor mis-sema jgħid: oħorġu minna poplu tiegħi. Għaliex jekk ma toħorġux, ħatieħdu sehem mill-kastigi li ġejjin fuqha. Biex ma jkollkomx taqsmu magħha fid-dnubieta u biex mill-kaskigi tagħha ma teħdux sehem. Aħwa, taf kemm hemm affarijiet li għadni ma ttilkomx. Imma hu Alla waqadis,
Alla wajjur, għadni laqqas semmejtilkom xej fuq il-kmandamenti. L-Knisja Kattolika bidlithom ukoll. Bidlet li ta' minnhom, kontu tafu. It-tieni wieħed neħħietu la tagħmilx bijat imnaqxa ta' ġbet li hemm fis-sema fl-art u taħt l-art u la tmilx qudiemhom bil-papa b'kollox jagħmilha djar, ma mhux tiġi tgħidli ma jagħmilux bil-papa stess jagħmilha ħin kollu. U bl-isfil kollha jagħmluha, bil-qassisin kollha jimbu ġbijat. Tgħidli pastor, jekk għandi ġbijat jekk ta' għandek ġbijat id-dar. Minn dawk kienu jġibuna fid-dar, għamel dil-istatwa d-dar ħadbirkek. No, thank you. Jekk għandek xi waħda minn dawk li kont tagħmilha x-xemat, armi farra kisser. Xorru kaza. Sanafni, mela Alla tiegħek tal-ġibs. M'intix taħseb li Alla ħajħu għalik u għax inti tarmi xi statwa tal-ġib. Tħabbix għasek narmila jiena ġibili. Sewa? M'intix taħseb li Alla ħajoffendu ruħu għax armej statwa. Alla huwa spiritu kull min jadura lil Alla jadraħ fil-spiritu fil-verità. Ma issa isimgħuna ħana rispondi xi ħaġa dal-miliet illum. Pastor, allura għas prasepju ma nista' nagħmel, ismawni. Jiena qatt ma kont kontra l-prasepju. U jiena ma nara xejn ħażin fil-prasepju. Sakemm ma il-prasepju kont tużah toqgħod qejmu. Jekk inti, pereżempju jien għandi prasepju d-dar. Għandi xi 30 pastur, noqgħod indura wieħed u jgħid noqgħod qejmu. Farrak! Jekk toqgħod qim il-prasepju u l-istatwi ġol prasepju. Imma il-prasepju għalija toj, isu toj. Infatti anka għandi presepju tal-Playmobil. Imma jekk għandek stat, issa presepju jiena meta kont għadni żgħir il-bambin dak li għamlu fil-maxtura bil-ġulġliel madwar u dak jiena kont żgħir kont immur nqimu nadurah, hekk kont nagħmel. Allura għalija dak jiena żgur mhux ħanqgħod nagħmlu llum. Apparti by the way, it-teorija li il-Kattolċi jużaw għadi. Għax tireġa' twilet il-bambin, ma reġa' twilet xejn il-bambin. Ġesu twilet darba. U llum kull ma nagħmlu aħna bil-qalbna niftaħru u nieħdu pjaċir, nieħdu gost u nxandru li Alla sar bniedem. Dik iwa niċċelebrawha. Ma toqgħodx tgħidilhom għamel il-Ġesu jerġa' jitwilet fik. Qalbi din hija baħnaniżmu kattolku. Stop it. We don't get Jesus to be born in us. Actually, you have to be born again, mhux Jesus. Għattifem? Allura, isimawni, jaħasra teoriji. Forsi di teorija mux ħadit fak l-infern, imma teoriji bla ħsieb, bla moħ. Sawa s-sekk jisibu xaħat kattolku jġijajlek, Ġesu ħajt wilet f'qalbek, ma mux ta' taħxie ħasla da, miskin. Ġviri, kunu paċenzjużi u għalmu bil-imħabba. Ammen naħwa għajan u mal-bifa. ħattu pieċi. Itallimtu xi ħaġa. Amen. Issa, mela, dik taġbijat, ġviri, il-prasepju għamluħ kem tiddu. Issa, jekk id tħossok ħazin ta' bil-prasepju, mela tamlux. Tamlux. Imma memxejn ħazin li tamel prasepju, il-ħazin hija li jinti tamel xi ġbija, jew xi statwa, u toqgħod taduraw tagħmilha xi ma. Dik hemmhekk tiġi idolatrija u tiġi dnub. Hemmhekk tiġi dnub. Amen. Issa jekk inti tgħid li pass jiena kelli statwa fil-kantuniera kont noqgħod nara dara. Immissa kemm inni niġi the river of love ġast inħares lejha. Din hija lezzjoni oħra. Imma jekk inti kellek statwa u tadura, dik hija misħuta. L-ewwel Korintin kapitlu 9 vers 19 u 20 u Deuteronomju 32 vers 15-17 tgħidlek min jadura ġbijat qed jadura xjaten. Don't do that. Amen. Għaw xi ħadd illejla ma naħsibx li għaw xi ħadd ixi isalva wara siegħa u nofs. Kulħadd jitlob miegħi, come on. Itolbu miegħi aħwa. Kulħadd jgħid it-talba warajja minn qalbek, jgħidlu misa qadis. Grazzi li fil-ħnina kbira tiegħek, b'mertu tiegħek u bil-grazzja tiegħek, inti salvajtni. Mulej, int biss jisħoqlok kull glorja u nuru tifħir. Fejn jiena żbaljaj kontra tiegħek, jew kontra il-poplu tiegħek, jew weġġajt il xi ħadd b'injoranza jew nuqqas ta' sensitività aħfilli mulej. Għallimni nħobb il-verità.
Anka jekk tweġġani, għallimni nħobb il-verità. Għax inti il-verità mulej. Il-kelma tiegħek hija l-verità mulej. Millum il-qoddim nitolbok ukoll biex inti tmess il-dawk kollha li qed jaraw dal-messaġġ u kattolċi oħrajn li inti tħobb daqskemm tħobb lili. Li inti mittalihom bħal daqskemm mittalija int ukoll. Għalhekk nitolbok għalihom u għall-kattolċi kollha, speċjalment f'dan iż-żmien li qed jgħaddu minna l-Knisja Kattolika, biex tħenna għalihom għatihom il-grazzja, jarfu l-verità u jiftakru li l-lejalta tagħhom la hija la persuna, la hija la reliġjon, il-lejalta assoluta tagħna hija lejn Ġesu Kristu biss. Inħobbu l-kulħadd, imma nafda biss il-mulej. Għal-glorja tiegħek missir f'isem Ġesu Kristu. Amen.